jiġi mwassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Onorevoli Nsemmilkom jagħtikom merħba għat 62 episodju bis-sensiela botta u risposta fejn il-lejla sejrin nitkellmu fuq il-kampjonat BOF Premier illi intem ftit tal-ġumatin b'suċċess minant it-tim ta' Hamrun Spartans illi rebħu għall-10 darba konsekuttiv fl-istorja tagħhom skużawni l-ogħla diviżjoni tal-futbol lokali. Fuq il-panel bħalissa għanna l-Luke Bezzina, membru tal-staff tekniku ta' Nashar Lions, u l-Paul Zammit, il-coach ta' Sliema Wanderers. Aktar tard ukoll għandhom jinaqdu magħna l-mistieden residenti Roberto De Brincat u rappreżentant ta' Hamrun Spartans illi suppost kellu jattendi għal dan il-programm. Infakarkom ukoll li ninsabu f'xandira diretta daqstant kull min jixtieq jgħaddi l-intervent tiegħu fuq dan il-programm jista' jagħmel hekk fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta ma' dan l-istess programm illi qegħdin nagħmlu. Infakkarkom ukoll forsi ħarsu il-klassifika kien spiċċa il-kampjonat din is-sena Hamrun 62, Florjana 57, Sliema Wanderers 50, Marsi Xlok 43, Birkirkara 36, Naxxar u Hibernians 35, Balzan 34, Gżira 33, Mosta 31, Santa Lucia 30, Valletta 27, Sajrin 16 u Kudja United 6. Hamrun Spartans Champions, Florjana Sliema Wanderers bħala wkoll rebbieħa tal-FA Trophy u Marsi Xlok kwalifikaw għal UEFA Conference League fil-waqt illi Santa Lucia, Valletta, Sajrin u Kudja United ġew relegati għal BOV Challenge League. U biex ukoll nibdew il-programm tagħna sakemm ukoll qed ituni s-sinjal mill-produzzjoni illi dalwaqt ser niżdiedu forsi ukoll nieħu l-għonet ringrazzja sew lil Paul u sew lil Luke tal-li oġobhom il-lejla jattendu għal dan il-programm forsi nieħu naqra l-ewwel kummenti ġenerali fuq il-kampjonat mill-lenti tagħkom qabel ma nidħlu wkoll fid-dettalji kieġobkom. Qabel xejn Paul ħalli nibda bik. Grazzi u onur li jkollna coach ta' dan il-kalibru jattendi wkoll fil-programmi bħal huma dawna tagħna. U proset ukoll għas-suċċess li ksibtu Sliema Wanderers fejn tidħol l-FA Trophy kif ukoll il-tielet post illi ġibtu b'mod ukoll komdu. Xtaqt forsi tina naqra ħanejdu hekk kumment ġenerali fuq il-kampjonat biex nkunu nistgħu wkoll nibdew niftħu d-diskussjoni tagħna l-lejla. Nsellim lek Antonello, nsellim anke il-panel u il-kull min qed jarana. Grazzi Leonet tal-istedina, u pjaċir tiegħi. Il-kampjonat kien kampjonat li kien fih storja interessanti minħabba l-fatt li dan l-istaġun rridu jaqgħu 4 timijiet, jiġifieri kif il-fatt wera baqa' sal-aħħar kumbattut ħafna. Għalina ovvjament kien fih sinifikat importanti wkoll minħabba l-fatt li bħalma tafu intom il-klab ta' Sliema kien qiegħed jirritorna f'dan il-kampjonat minn ġo Challenge League imma sal-aħħar kien kampjonat li kif rajna anke
għar-rebħ tal-kampjonat baqa' tal-aħħar kważi sal-aħħar ġurnata. Però anke biex ġew deċiżi anke aħna bit-tielet post, jiġifieri żewġ logħbiet mill-aħħar għamilna lilna ċerti fit-tielet post u l-issue ta' relegation bħalma nafu baqgħet anke sal-aħħar ġurnata. Ġifieri dis-sena dal-istaġun il-kampjonat kien wieħed diffiċli kif fil-fatt baqa' sejjer hekk sal-aħħar. Mela qabel xejn ukoll nagħtu merħba lill-attakkant internazzjonali Malti u top scorer tal-kampjonat Luke Montebello, l-attakkant ta' Hamrun Spartans illi wkoll qiegħed jingħaqad magħna dan il-programm. Luke, l-ewwel nett grazzi tal-li qiegħed fil-programm tagħna lejla forsi nitolbok qabel ma nħu xi kummenti minn għandek tista' tdawwar il-mobile landscape eżattament. Għalli wkoll le, m'intix għadu biex qed jidher ċar. Mela. Le, Luka, ħer dawru kif kien problemi tekniċi tal-live. Issa mbagħad nirranġaw waqt ir-riklami fil-każ. Mela, Luk, l-ewwel kummenti minn naħa tiegħek qabel ma mbagħad nisimgħu minn Luke Bezzina. Ukoll kumment ġenerali fuq il-kampjonat qabel ma nidħlu fit-temi per se. Mela, l-għanet grazzi tal-istadina. Kumment ġenerali fuq l-istaġun li għadda, ovvjament, staġun pozittiv, kien staġun veri baqa sal-axħar, ovvjament, furjana kem sliema kumbattut, veri, pero overall naħseb rebħ tal-kampjonat naħatana u rebħ tal-Super Cup. L-axar mill-axar kien staġun pozittiv ħafna u ovvjament kif inti li spiċċa top scorer ukoll hija ħaġa sabiħa ħafna. Sawa Luke Bezzina, grazzi tal-lu wkoll il-lejla qatmana l-ewwel kummenti tiegħek, jogħġbok. Grazzi tal-istedina, nsellem il-panel il-local coach Paul ukoll. Fimni aħna minnaħa tagħna tanna xahar lura fil-kampjonat mal-kbar wara diversi snin. Kif qal il-coach diġà kien kampjonat kumbattut sal-aħħar ġurnata, ġifieri relegation kienet għadha mhix konfermata bejn ċertu timijiet. In-naħa ta' fuq kulħadd jiġġieled sal-aħħar, aħna min-naħa tagħna dak li xtaqna nagħmlu il-ħaqnieh, ġifieri kif qal il-coach diġà ma tantx għandi xi nżid. Kien kampjonat kumbattut, għalina sabiħ li tkun qiegħed tilab fl-aqwa livell tal-futbol Malti u sabiħ li kien sal-aħħar. Mela, nidħlu issa fit-temi individwali tal-klabb rispettiv tagħkom. Luke Montebello, ħas-sena li għaddiet irbaħtu l-kampjonat u ġejtu eliminati fil-kwart tal-finali ta' trofi minn Birkirkara li wkoll minn fuqhom għamiltu is-Super Cup. Darba però Florjana baqgħu magħkom sal-aħħar battut tal-kampjonat. Kemm kien importanti għalikom li tikkonfermaw ruħkom fil-quċċata għat-tieni staġun konsekuttiv u fuq kollox tifhmu fl-istorja tal-klabb Ħanunis bir-rebħ tal-10 kampjonat? Naħseb kulħadd jaf kull sena l-Ħamrun bħalissa bis-saħħa tal-President, ovvjament għax ikun hemm investiment kbir bis-saħħa tiegħu. Hija dejjem li ċ-challenge għall-onuri. Ovvjament mhix faċli però naħseb bit-tim li qed jaqgħad kull sena. It-tir tagħna dejjem li jkun li nirbħu l-onuri. Kien staġun pożittiv kif ġat l-ewwel, ovvjament Furjana kemm stiewa għamlu staġun magħna, ma kienx pa' sena l-oħra ovvjament. Però dak sabiħ tal-futbol u fl-aħħar mill-aħħar mbagħad ukoll ġiet ukoll ir-rebħa isa deciderejn ngħidu hekk mal-Furjana u rbaħna l-kampjonat. Sewwa miss, Paul min-naħa l-oħra Sliema Wanderers nistgħu ngħidu li rritornajtu bil-kbir fl-ogħla diviżjoni fejn spiċċajtu t-tielet komdi, tajtu biljett tal-UEFA Europa Conference League u fuq kollox irbaħtu l-FA Trophy fil-finali kontra ir-rivali Florjana. Kien sigrit wara s-sukkess li kellkom dan l-istaġun? Naħseb ma kienx hemm
sigriet partikolari ħanajtek, imma forsi dak li għamilna fl-aħħar tal-istaġun kien jirrifletti ħafna ix-xogħol li sar speċjalment f'dawn l-aħħar sentej fil-klabb ta' Sliema. Għalma kulħadd jaf l-istaġun ilu Sliema kienu għaddew minn sitwazzjoni fejn ġew relegati, però naħseb jiena li il-President u l-amministrazzjoni tiegħu kienu għaqlin biżejjed illi sitwazzjoni bħal dik li kienet negattiva ħafna jeqilbuha f'waħda pożittiva. Il-lat amministrattiv kif għadlek bdew minn hemmhekk, jiġifieri għax kienet importanti ħafna li jkun hemm din it-tip ta' tmexxija bi pjan. U mbagħad ovvjament marru fuq il-coach u l-coaching staff biex mbagħad morna fuq il-players. L-antana fi challenge li kien li iktar milli nagħmlu team biex nitilgħu imma li noħolqu struttura u setup biex inkunu it-team ikun ippreparat ħanajtek għall-Premier. Għamilna skwadra li ridna li tkun il-bażi anke ta' skwadra fil-Premier. Fil-fatt irnexxielna nirbħu Challenge League, però mbagħad għamilna dawk l-irtokki li kien hemm bżonn fuq bażi importanti biex aħna nikkompetu fil-Premier. Naħseb jekk kien hemm żewġ aspetti importanti ħafna ħanajtek dawn is-sentej kienu il-backing u s-support li jien personalment anke bħala coach kelli min-naħa tal-President u l-amministrazzjoni tiegħu. Dak kien aspett importanti ħafna, però along the 2 years naħseb li kien hemm aspett ieħor li jagħmel differenza li kienu grupp ta' players. Kien grupp ta' players li fl-ewwel sena kif għadlek għamilna dik il-bażi, fit-tieni sena bnejna fuq dik il-bażi, imma kienu l-players li bl-attitudni tagħhom, bil-work ethic, bil-reżiljenza, it-team beda juri mill-bidu li nistgħu nkunu kompetittivi, fil-fatt aħna bqajna naħdmu biex nibqgħu kompetittivi, kien hemm konsistenza, u naħseb li team anke ta' premju lilu nnifsu li ħanna fl-Ewropa u ġejna anke fil-final tal-FA Trophy. Wasalna sem, finali hija finali, ġifieri seta' tmarret anke fuq naħa speċjal penalties. Però naħseb li kienet ngħidlek iċ-ċirasa fuq il-kejk ta' dak kollu li sar dal-aħħar sentej. Però għall-klabb ta' Sliema sodisfat ħafna għal sentej li għaddew, però nafu li kemm għall-klabb kif ukoll għalina ġejjin issa snin importanti għaliex jiena nemmen ħafna li hija iktar faċli li titla' tarraġ milli tibqa' hemmhekk. Għandna eżempju ċar għadu kif semmih Luke Montebello wkoll tal-Ħamrun, dawn huma t-tieni kampjonat fuq xulxin li huma Champions, ġifieri urew dik it-tip ta' konsistenza, imma hemmhekk qed tidħol ħafna kwalità tal-players u x-xogħol li qed isir fil-klabb in ġenerali. Jiena fil-fatt punt li laqatna mill-intervent tiegħek Paul huwa l-kelma reżiljenza u din naħseb ma xekaq biex jgħid irrifletti mill-fatt li jekk tara naqra n-numri li kien hemm dan l-istaġun intom kontu l-aqwa difiża fejn sofrejtu biss 12 gowl. Kemm tirrifletti mal-punt ukoll ta' reżiljenza il-fatt li kontu spiċċajtu bħala l-aqwa difiża tal-kampjonat. Mela, Paul, qed tisma'na? Skużani Antonello x'qed nisimgħek tajjeb. Mela, Issa qed nisimgħek iva, skużani ma kontx qed nisimgħek. Alright, mela, biex nirrepeti il-punt inti semmejtilkom il-kelma reżiljenza. U tina jiena nara meta wkoll nara n-numri li għandna f'idejna għal dan il-kampjonat jiena rajta tirrifletti ħafna mal-fatt li intom rajtu 12 gowl biss u skurjajtu 34 voldi ġeneralment il-lobit tagħkom dejjem ikunu kwistjoni ta'
gowl wieħed biex tiddeċiedi l-logħba ġeneralment favorikom. Taqbel ma dan l-statement li qiegħed nagħmel? Il-fatti huma ċari ħafna, l-istatistika turi dan, aħna konna nafu li ovvjament matul il-kampjonat konna qed inħossu li forsi maħniex qed niskurjaw għal dak li qed noħolqu, però il-fażi difensiva tagħna kienet xi ħaġa li nistgħu nsejħulha strength għalina, allura ridna bil-fors nibqgħu naħdmu fuq dik il-fażi. Qed ngħid il-fażi difensiva x'ħafna drabi meta ma taqlax gowl forsi nsemmu biss lid-difensur u l-goalkeeper. Jiena nemmen li kienet il-fażi difensiva tagħna kollha illi ġaletna ma nqalgħux ħafna goals. Fuq il-fatt ta' għala volja qed isemmi wkoll li kemm id-difensuri tagħna ukoll il-goalkeeper tagħna naħseb li kellhom semm importanti wkoll. Fuq il-lat offensiv. Skużani Paul interrompejtek, tista' tkompli, ħsibtek spiċċajt l-intervent tiegħek. All right. Ma nafx qed tisimgħuni tajjeb imma xi kultant qed jaqta'. Le, ma nisimgħukom tajjeb, ma nafx hekk is-segwaċi tagħna wkoll kieku probabbilment xi ħadd mis-segwaċi tagħna xi mit-tim tal-produzzjoni kien jimmarkalna l-affarijiet mhumiex qed insew. Volieri, tista' tkompli Paul. Le kont qed nispiċċa l-kumment tiegħi fuq il-fażi offensiva. Kienet hija verità għal dak li konna noħolqu skurjajna ftit, fil-fatt aħna anke parti sostanzjali minn dawk il-goals li skurjajna sprejnihom fl-aħħar żewġ partiti tagħna tal-kampjonat. Però kont inkun iktar inkwetat li kieku ma kunniex qed noħolqu iktar milli mhux qed niskurjaw. Ġifieri minn dak il-lat it-tim għalkemm il-fażi difensiva tiegħu kienet tajba ħafna, però konna tim li fil-fażi offensiva, speċjalment fid-development u l-fażi offensiva, konna qed inkunu tajjeb ħafna, imma kif irrimarkajt tajjeb ħafna inti ma konniex qed niskurjaw daqs kemm xtajb. Eżattament, u wara kollox ifhimni l-importanti bil-ment li m'hemmx id-differenza tal-gowl siru tiskurja dejjem gowl iktar mill-avversarju fil-ground. Sina, kontu qed tistennew li ħajkolkom staġun daqshekk pożittiv. Jiena pereżempju li kun kellna morru lura l-previżjonijiet tal-bidu tal-istaġun, żgur li ma kontx qed nobsor li nara nnaxxar mal-ewwel sitta li wkoll sorpriża pjaċevoli fil-fema tiegħi u naħseb fil-fema ta' ħafna dilettanti tal-futbol lokali. Però intom fil-kamp tagħkom. Aħna fimni minnaħa tagħna aħna konna qed nistennew ngħidu konna qed nimxu logħba b'logħba u naraw x'ħajjiġri tipo in ġenerali, però aħna xtaqna ovvjament li jkollna kampjonat pożittiv, jekk tħares lura, pereżempju aħna pre-season għaserbaħna friendly waħda. Ġejna l-ewwel ġiex logħbit tal-lig, tlifna 5-1 war Saxlok, lajn 4 mal-Ħamrun, jiġifieri qisu mill-bidu tas-season it-triq kienet għat-tela, considering li konna tal-għajn mid-Challenge League. Konna nafu li għaw 4. Ifimni, fil-bidu triq kienet għat-tela, il-barranin waslu l-natart u sakemm ġew fit ċertu barranin, sakemm it-tim is-setja u ġelja naqra. Naħseb illi l-ewwel xahar u nofs tas-season it-triq kienet għat-tela, però mbagħad mindu isna startejna mit-tielet logħba l-hemm ġibna niftakar drom għal-gżira, minn dak għal-lem jisna ħaresna qatlura, ħaresna l-qoddim, u fimni spiċċajna s-season mal-ewwel 6 against all odds, considering aħna budget minimu ħdej ħafna clubs, risorsi minimi, li ma jkunx għal ċertu nies li jaħdmu bla sejjat tipo għal dan il-club għalina tragward tajjeb ħafna u importanti ħafna. Mela, grazzi wkoll Luke Bezzina dal-ewwel intervent tiegħek. Se mmorru qafasija ta' riklami ibqgħu magħna li xwara probdew deħli xi ftit messaġġ wkoll jiena qatt magħna l-mistieden residenti Roberto De Brincat
nkun inkomplu diskussjoni flimkien mal-panel illi għandna llejla. Ibqgħu magħna waqfa ta' 3 minuti u nerġgħu nkunu magħkom. إيه. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Birkirkara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn illejla qegħdin ukoll niddiskutu l-kampjonat BOV Premier u ingħaqad magħna wkoll il-mistieden residenti ta' dan il-programm Roberto De Brincat illi wkoll Roberto l-għanet nsellimlek, merħba lura għallejla wkoll. Nsellem li Donello l-mistinnin li għandna magħna u dak kollha qed isegwuna. Mela, qabel ma nieħdu l-ewwel ftit kummenti minn għandek forsi għandek xi domanda x'istaqsi lill-panel tagħna għandu nkun xi messaġġi. Pier Mustrat qed jgħidilna the best coach Paul Summit u mbagħad għandna messaġġ mingħand il-membru tat-tim tal-produzzjoni tagħna Brady Muġejja li wkoll nixtieq nirringrazzja sew lilu sew lil Mark Xkembri tax-xogħol siewi illi għamlu minn wara l-kwinti xtaq jgħidilna hekk. Mela, Paul Zammit huwa coach b'esperjenza u ispirazzjoni għal coaches tal-futur. Luke Montebello jgħidlu proset ukoll għal fatt li rebaħ l-award tal-aqwa plejer lokali moti mill-MFPA u fil-ferma tiegħu huwa wkoll kontendent ewlenin li jirbaħ l-unur tal-plejer tas-sena u proset ukoll il-Luke Bezzina tal-numru kali illi għamlu naxxar fis-sajf tal-2023. Rajna li kombattut iktar minn dak preċedenti għaliex kien hemm Florjana u saħansita Sliema li kienu preparati iktar mill-avversarji li ħabtu wiċċhom ħamru Spartans fl-istaġun ta' qabel.
Għandi kursità kemm dan il-famuż format il-ġdid ħajaffettwa l-preparazzjoni teknika u anke bħala build-up tal-iskwadra u li jista' jgħin jew jbekkel preparazzjoni ta' timijiet bħal Ħamrun u Sliema li jinsabu fl-Ewropa f'dan l-istadju. Luke Montebello u Paul Zammit, forsi tridu twiġbu l-Brady għal dan il-messaġġ minħabba li semma ħafna wkoll lilkom. Tibdil Luke. Dal-format jina fimtu naqra għadni ma fimtux sew 100% ġibiri. L-ewwel aħna l-ewwel ħaġa għandna l-lob tal-Ewropa, ovvjament issa niżlu mentalità l-ewwel li rridu nirbħu l-lob tal-Ewropa, ovvjament nippruvaw ngħaddu rounds kemm jista' jkun, ovvjament imorru b'mentalità pożittiva. Mbagħad wara l-avventura tal-Ewropa rridu nibdew il-kampjonat. Ovvjament noħodha logħba b'logħba, mbagħad dejjem nippruvaw ovvjament li niċċelenġjaw għalik. Fil-fatt inkompli fuq dak li qal Luke, ovvjament għall-players definitely li jridu jieħduha partita, però definitivament li change bħal di għal-coaching staff ġib ħafna tibdil ukoll għaliex periodization tkun differenti, ovvjament imijiet bħalna li l-ewwel ikonna l-Ewropa u mbagħad ħanajt jekk irridu nħarsu lejn speċi żewġ kampjonati għaliex bħalma nafu il-format il-ġdid ħajġib dan it-tip ta' tibdil, jiġifieri definitely li bħala preparazzjoni irid ikollha t-tibdil tagħha, jiġifieri aħna min-naħa tagħna rridu nagħmlu dak kollu possibbli biex nakkomodaw għal dawk il-lobbiet kollha li ovvjament se jkollna dan l-istaġun. Mela, Roberto, l-ewwel kummenti tiegħek u ma nafx hekk forsi għandek xi rimarki x'tgħaddi lill-mistednin tagħna jekk jogħġbok. Mela, biex inkompli ma dak li qalu Luke u Paul u minna nsellmilhom, ovvjament it-timijiet li jkunu involuti fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Ovvjament għandhom preparazzjoni ekstra x'jagħmlu, jiġifieri nafu li dal-aħħar staġun it-timijiet Maltin qed jiksbu riżultati pożittivi fl-Ewropa. Nittamaw li ovvjament it-timijiet li ħajħidu sehem din is-sena jiksbu riżultati aħjar minn dawk li kisbu t-timijiet fl-istaġunijiet li għaddew. Ovvjament ħajkun hemm ħafna isħana li taffettwa, ġifieri naħseb Paul li huwa coach ħafna preparat u għandu l-esperjenza jaf kemm huwa fattur importanti il-temp li għamel f'pajjiżna u ovvjament wieħed jistenna l-polza li tirriżulta l dawn it-timijiet. Min-naħa l-oħra fuq il-kampjonat Premier naħseb li kien kampjonat interessanti, ovvjament issa bħalma qalu sħabi mstennija l-format il-ġdid, naraw eżatt x'effett u x'kambjament ħajoħloq dan il-format, però kollox ma kollox naħseb kien kampjonat interessanti, ġifieri kellna ġdida fin-naħa ta' fuq tal-klassifika, kellna ġdida interessanti fin-naħa t'isfel, ovvjament l-istaġun li jmiss ħajħossu nuqqas ta' Valletta l-ewwel darba fl-istorja li mhux ħajkompetu fl-ewwel diviżjoni tal-kampjonat Malti u nisperaw li jerġa' jkun kampjonat interessanti. Tajjeb ħafna. Mela, se nibqa' naqra magħkom Luke Montebello u Paul Zammit. Qed insaqsikom liema kienet il-logħba jew il-mument fejn intom immintu illi ilħaqtu l-objettiv tagħkom. Ħamru Spartans tat titlu u Sliema Wanderers il-post fl-Ewropa. Paul, tibdint? Aħna min-naħa tagħna kif fehmtek diġà anke fil-bidu iktar milli partita waħda il-konsistenza kienet xi ħaġa li fittixnija il-ħin kollu. Ġifieri kif kien il-kampjonat ma stajniex infallu minn din il-konsistenza. Ġifieri issa iktar ma beda jasal lejn l-aħħar. Ovvjament dejna naraw li l-objettiv tat-tielet post jista' jiġi milħuq
Naħseb li kien hemm partita importanti ħafna għalina tat-tieni round kontra Marsa Xlok. Qed insemmi l-idea għaliex dak iż-żmien uqbajna sal-aħħar ukoll Marsa Xlok der l-iktar tim li jista' ngħidlek jersaq lejna kien hemm żmien li anke kien fuqna fil-bidu. Imma dik naħseb kienet partita fejn l-inna komplet saħħitilna it-tamit tagħna li nilħu it-target tat-tielet post. Però anke l-partita wara mbagħad, ovvjament anke l-pressjoni tkompli tikber għaliex aħna ridna bil-forsi nkomplu nġibu l-punti biex nassiguraw ruħna għat-tielet post. Montebello, minna ħatakom. Ovvjament, il-konferma dejjem kienet id-decider għax ovvjament konna matematikament champions, però naħseb matul is-season jekk mentalment ma jkollokx dik il-mentalità li tista' tagħmilha tista' ssir champion, mhux ħaġa tajba jekk ma jkollokx dik il-mentalità. Ġifieri naħseb aħna bħala tim ovvjament għandna players li għandhom karattru, ovvjament joħroġ il-karattru meta nkunu sejrin forsi mhux kif nixtiequ tiġi riżultat ħażin negattiv, ovvjament naħseb rajtu il-logħba ta' wara dejjem urejna, ħareġ il-karattru tat-tim u naħseb hemmhekk tur il-mentalità tat-tim tal-players joħroġ il-karattru. U naħseb dik waħda mill-fatturi ta' dis-sena li sirna champions. Esattament, jiena forsi naħseb il-moment fejn naħseb jiena kien l-iktar deċiżiv naħseb kienet it-telfa ta' Florjana kontra Marsa Xlok. Naħseb li dik il-logħba li fil-fema tiegħi kienet it-trafetta li batet it-titlu lura lejn kbira San Giuseppe. Ifhem, ma naqbilx għax ovvjament kieku rebħu xorta aħna rridu jilagħbu magħna ġifieri xorta kienet tibqa' jisa decider, fimt? Xorta ridna nirbħu aħna biex insiru champions. Aħna konna qed nistennew il-logħba ġifieri jitilfu jew jirbħu Marsa Xlok, konna qed nistennew il-logħba b'ħerqa kbira. Ġifieri u kellna naħseb kif urejna fil-logħba naħseb il-karattru kontra nerġa' ngħid il-karattru tagħna kontra l-logħba tal-Furjana ħareġ hemmhekk. Mezzina, din is-sena ġibtu diversi riżultati prestiġjużi. Nsemmu pereżempju id-double li ksibtu kontra Bil-Kirkara, id-double kontra Valletta fuq il-logħba storika li permezz tagħha battu klabb glorjuż bħalmu Valletta fil-Bjovi Challenge League, suċċess kontra Hibernians, draw kontra l-istess Hibernians ukoll. Li miegħek niddiskuti l-merti tal-coach, il-Klorzalla, fil-dawn il-lobiet, fuq l-istadju fuq kollox fl-istadju li kellkom jekk jogħġbok. Fimni bħala klabb dis-sena ġibna diversi punti ma' diversi timijiet. Bħala merti li l-coach, fortunatament li naħdem miegħu l-aħħar 5 snin jiena, jew 4 li l-aħħar 5 snin eżatt mal-coach. Nifimni coach il-merti tiegħu huwa bla dubju għandu jingħata mertu ta' dak li ġara dan l-istaġun u flimkien mal-assistant coach u nies oħrajn li ma jidhrux kif qedlek l-ewwel nies bħala Omar Borġ li m'hemm bżonn ta' nibda introduzzjoni li jaħdem bla qis għall-klabb. Nifimni il-mertu tiegħu f'dan l-istaġun kif qedlek l-ewwel jiena aħna fil-bidu bdejna biex telfiet li triq kienet naqra t-tela, u mbagħad badna ġibu riżultati pożittivi. Kien hemm perjodu fil-lig illi minn xi 6 lobiet, inkluż Ħamrun, Furjana, ġibna ġiex drojiet 4 telfiet konsekuttivi, ġifieri kien hemm mument illi it-tim kien forsi kemm xejn sejjer ħażin, però flimkien mal-players li ħaqhom mertu wkoll ta' dan l-istaġun u tal-pożizzjoni li ġibna ħarġu minnu il-coach flimkien mal-assistenza tiegħu u kien il-persuna strumentali ħafna illi is-sena l-oħra tellana mit-Challenge League. Dis-sena ikkompetejna fil-Premier, ġibna post fil-klassifika naħseb l-ogħla li qatt ġibna n-naxxar u kif qed ngħidlek meta kien hemm mument kemm xejn diffiċli
fej fil-Premier ma tantx tafforda toqqa punti, considering illi kienu ħajqgħu 4 timijiet, il-coach flimkien mal-players u t-tim kollu maqgħud ħarġu minn dak il-mument diffiċli flimkien u ġabu s-sitt post tal-klabb tagħna. Mela, għaw żewġ coaches hawnhekk fuq il-panel. U xtaqt li nħu naqra komment minn għandhom. Sa fuq George Vella li huwa fuq sażuħ promettenti, kif ukoll fuq coach ieħor promettenti li dis-sena daħal f'sitwazzjoni naqra antipatika u irnexxielu jsalva lit-tim tiegħu nistgħu ngħidu hekk bl-umuri qed nirreferi għal Andrew Cohen ta' Gżira United. Paolo Roberto, forsi tuna naqra kelma fuq dawn iż-żewġ coaches emerġenti ħanejdulhom hekk għall-futbol lokali. U r-riżultati pożittivi li ġabu wkoll matul dan l-istaġun. Paul. Huma żewġ coaches illi x-xogħol tagħhom ovvjament der fit-timijiet rispettivi tagħhom. Però nixtieq nibda minn punt ġast osservazzjoni minn naħa tiegħi dan l-istaġun ħassejt illi fil-Kampjonat Premier kien hemm coaches u coaching staff li kienu preparati ħafna. Ġifieri ninsew is-suċċessi jew le ta' timijiet partikolari, imma naħseb li dan l-istaġun kieku jkollna nsemmu team b'team, naħseb li kien hemm coaches ippreparati ħafna, coaching staff magħhom, li ovvjament meta jkollok coaches bħal dawn il-livell għalkemm xorta jiddependi ħafna mill-kwalità tal-players, però l-livell jola. U jiena naħseb li dal-istaġun kien staġun li ħassejt għalhekk għatlek jekk naqbdu nsemmuhom hemm merti kbar ta' coaches u coaching staff ta' x'għamlu t-timijiet tagħhom dan l-istaġun. Ovvjament, kif qal Paul, huwa importanti li coach, speċjalment f'dan livell li jkun ippreparat sew, ġifieri jiena niftakar meta bdejt nagħmel il-korsijiet tal-coaching bdiet tiddaħħal il-filosofija tal-edukazzjoni. Paul kien wieħed mill-instructors tagħna dak iż-żmien, ġifieri qasam ftit mill-esperjenza tiegħu. Ovvjament meta kien semmu l-Andrew Cohen kellu l-missjoni diffiċli li jidħol f'nofs staġun ħa post Darren Abdullah. U ovvjament għalih kienet l-ewwel esperjenza imexxi klabb fil-Kampjonat Premier, però naħseb all in all għamel biċċa xogħol tajba u naħseb kien ħaqqu li jiġi konfermat għall-istaġun li jmiss. Ovvjament però coach mhux one man island, ġifieri coach għandu l-istaff tekniku miegħu, għandu ovvjament il-klabb li jibbekkjah li jara li il-pjanijiet li għandu l-coach jiġu attwati ovvjament mill-aspett amministrattiv. Ġifieri u coach ovvjament għandu wkoll il-players xi jmexxi u li jipprova jieħu l-aħjar minnhom. U naħseb dik hija l-iktar fattur importanti bejn coach li jirnexxi u coach li sfortunatament ma jirnexxix. Ġifieri barra minn Malta naraw ħafna coaches li jitilfu posthom. Hawnhekk ġietni l-opportunità Antonello nirringrazzja lill-soċjetà tal-Juventus li sa fl-aħħar ħlisna minn Massimiliano Allegri, però forsi fuq dan nitkellmu aktar il qudiem. Però wara kienet fil-ponta tal-sit li nsemmi l-Allegri ma tax ngħidlhom il-pastura. Wara 3 snin nistgħu għandna liberazzjoni ġifieri minn dak il-futbol medjokri li rajna għal dawn 3 snin. U biex nieħu spunt issa mhux biex nitkellem fuq il-futbol internazzjonali, nitkellmu fuq il-futbol lokali, però jekk tara pereżempju l-bravura li għamel Gasperini b'tim bħala Atalanta li qatt ma laħaq dawk il-livelli, hemmhekk turi coach kemm hu kapaċi fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri Gasperini l-bieraħ lab kontra tim li kien imbattut għal 51 logħba, kulħadd jgħid il-Bayer Leverkusen xi staġun kellhom u veru ġifieri, però l-bieraħ wara naħseb Gasperini li ovvjament it-tattika hija wkoll importanti fil-logħba tal-futbol u ta' dan naħseb għandna ninżawlu l-kappell.
Eżattament. Mela, immorru t-tieni waqfa pubbliċitarja tagħna, id-dibattitu ikompli, anzi qabel xejn, qed titkellem fuq il-coaches u daħal messa tkun nittaqtu ukoll nikkummenta fuqu issa. Brady Buġeja qed jgħidilna l-idea li kull coach fil-Premier irid ikollu l-UEFA Pro License senet ukoll. Ħanibqa' naqra mal-quote issa, nimmaġina li taqblu ma' dan il-kumment. Ħanibda jienek ma jimpurtax Paul. Jibkur rispett lej kulħadd li għandu l-UEFA Pro License, però l-liċenzja ma tagħmlekx coach. Jiġifieri dik tallimta mill-esperjenza tiegħi tgħinek però jiena kont ikolli lobbyt kontra coaches laqqas biss għandhom il-UEFA C. Però ovvjament għandhom l-esperjenza, jafu l-logħba u xorta waħda kapaċi. Jiġifieri tajjeb li jkollok il-kwalifiki biex ma niftihemx ħażin. Da bħal meta ngħidu pereżempju ma tistax tmur tgħallem jekk m'għandekx il-warrant ta' teacher għall-argument. Jiġifieri tkun għamilt id-degree u ovvjament ikollok il-ċertifikati kollha in place biex tkun tista' tgħallem u hekk naħseb Paul li huwa teacher u huwa coach ukoll jista' jgħidilna aħjar fuq dawn iż-żewġ aspetti. Però jien ma nemminx li bil-UEFA Pro License biss tkun coach tajjeb, jiġifieri naf li min jagħmel UEFA Pro License ikollu sessions barra minn Malta, jara clubs professjonali kif joperaw, jara sessions ta' training ma' coaches li ovvjament huma ta' dal livell. Però naħseb ti tkun ġo fik, ġifieri tikollok talent li tkun tajjeb bħala coach tal-futbol, tkun lest li tevolvi dejjem sena wara sena u lest li titgħallem. U ovvjament ikollok ċertu kapaċitajiet mhux biss mill-aspett tattiku, imma anke mill-aspett ta' leadership, ta' motivation u ħafna fatturi oħra li jinfluwenzaw l-andament tiegħek bħala coach. Ovvjament ħafna punti li kienu importanti wkoll minn naħa ta' Roberto, mhux bil-fors għax inti għandek il-liċenzja mela allura. Però importanti ħafna li coach illum il-ġurnata u ħafna coaching education, importanti li jkun istruit għax jgħaddi minn ċertu esperjenzi anke matul il-korsijiet li jkun qed jagħmel biex jikseb dawn il-licenses, jikseb ċertu esperjenza u jiġi istruit biex ikun ippreparat għal ħafna sitwazzjonijiet. Illum il-kelma coach mhijiex biss li inti tkun qed tuħsib it-tim on match day imma jinkludi ħafna għaliex anke l-mod kif tiġġestixxi l-iskwadra, tagħmel l-iskwadra, ħafna xogħol li tisir ukoll min-naħa ta' planning mal-amministrazzjoni, ġifieri illum il-kelma coach saret ħafna iktar wiesa' u għalhekk importanti wkoll li kemm jista' jkun niġu istruiti, niġu preparati għal dan it-tip ta' xogħol. Ma fin-naħa l-oħra tal-barrikata, Montebello, inti x'taħseb fuq dan l-argument li qed jiġi diskuss? L-FM, inkompli ma li qalu Coach Paul u Coach Roberto, ovvjament il-Pro License ovvjament li jkollok iktar ma jkollok liċenzja hija ħaġa tajba, però l-esperjenza u kif il-karattru kif tkun bħala coach kif tmur mal-players hija importanti ħafna. Ovvjament jien ngħid għalija min-naħa ta' player coach ovvjament naraħħa tagħmel differenza ħafna kif jitratta player, kif irid imur mat-tim. Imma hemm ċertu affarijiet li mhux biss il-liċenzja tagħmlek coach, però ovvjament l-esperjenza u kollox. Tajjeb ħafna, mela, grazzi għandek il-Luk Montebello ta' dan l-intervent tiegħu. Immorru għat-tieni waqfa pubbliċitarja li għandna, 3 minuti oħra fejn se tisimgħu wkoll il-messaġġ tal-kumpaniji illi jirreklamaw magħna, importanti wkoll li tużaw is-servizzi tagħhom għax indirettament tkun qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva. U mbagħad inkomplu bil-annunzjat messaġġi wkoll
u wkoll għandna iżjed argumenti x'inqajmu matul dan il-programm. Ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xerawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Bikri-Kara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta fejn lejla flimkien mal-mistieden residenti Roberto De Brincat u mal-attakkant ta' Hamrun Spartans Luke Montebello, il-coach ta' Stima Wanderers Paul Zammit u l-membru tal-istaff tekniku ta' Naxxar Lions Luke Bezzina qegħdin niddiskutu il-kampjonat BOF Premier illi kellna matul dan l-istaġun u li intrabaħ minn Hamrun Spartans għal xar darba fl-istorja tagħhom. Nfakkarkom ukoll li ninsabu f'xandira diretta daw kollha li jixtiequ jgħaddu xi kummenti jew jistaqsu xi domanda lill-panel illi għandna illejla. Kummenti oħra ġejjin mingħand mela jidher ukoll tlifna l-kummenti nipprovaw nirkuprawhom eżattament. Nsejsu fejn qed jgħidilna proset Antonello tal-mistednin li għandek u tal-brav coach Paul Zammit. Kevin, grazzi tal-li segwina, pero nħobna bħi preċizazzjoni zaħira illi mux jien biss imma Roberto pala mistednin residenti u koll u it-tim kollu wara dan il-produzzjoni Voldiri Brady Muġeja u Marx Kembri illi naħdmu flimkien biex nistaw nġibu mistednin ta' livell bħal manna l-lum kif ukoll naraw li nagħmlu programm interessanti minn bima għal oħra nista' ngħidilkom minn issa wkoll illi Botta u Risposta l-istaġun li ġej ser ikompli fadlilna programmi oħra din is-sena biss l-istaġun li ġej se jkollu format ftit differenti imma l-intenzjoni tagħna hija illi inkomplu intellaw dan it-tip ta' programmi. Ħaġa oħra wkoll li nista' nħabbar ġa minn issa
hija li minn nhar il-ħamis 13 ta' Ġunju jekk ma jinqala xejn jibda programm apposta fuq il-UEFA Euro 2024 illi se jkun imtella minn Wayne Mikallef. Lura għal program tal-lejla u s-sanħalli fidej Roberto biex ikellimna naqra fuq il-parti tattika x'tattiċi l-iktar li ntużaw matul dan l-istaġun u affarijiet oħra ta' din in-natura. Roberto fidejk. Xtaqt nibda Antonello, nkompli ma dak li konna diskutu qabel fuq dak il-kumment tal-pro license, coaching, education, li għal Paul, etc. Jien niftakar kumment li kien għadda Rigo Sacchi, meta nħatar coach tal-Milan u kien viċin li jitkeċċa. Li kien meta kienu saqsew peress li huma kellux esperjenza bħala plejer, kien sostna li qatt ma basar li biex is-suq iż-żiemel l-ewwel tkun żiemel. U għaw ħafna misconceptions fortunatament li jiġi coach li qatt ma kellu karriera ta' futboler. Ħafna nies jaraw bħala bniedem li mhuwiex kapaċi u naħseb li dak mhuwiex il-każ, jiġifieri l-pro license u laqqas l-esperjenza bħala plejer ma huma ta' bil-fors biex tinnexxi fil-karriera ta' coaching. Jiena kif qed l-ewwel nemmen li tkun ġo fik. Apparti ovvjament li tittevolvi u kif qal Paul tkun istruit minn żmien għal żmien biex ovvjament tadatta ruħek mar-realtajiet li tiffaċċja. Mill-aspett tattiku u tekniku naħseb li qed naraw shift. Ovvjament għamilna perjodu fil-futbol Malti ħafna timijiet jilagħbu bil-4-2-3-1. Kien hemm perjodu wkoll fejn kien hemm il-4-3 li kienet popolari ħafna. Dal-aħħar qisna qed naraw shift lejn il-back 3 mhux f'Malta biss imma anke fl-Ewropa. U di qisha tendenza li minn żmien għal żmien il-futbol jevolvi madwar formation partikolari. Jiena personalment il-back 3 toġobni ħafna u kont nagħmel użu minnha, ġifieri nara bħala formazzjoni li hija flessibbli ħafna għalkemm ħafna nies jaħsbu li hija formation difensiva fil-verità hija formation offensiva. U ovvjament jekk wieħed jadotta b'mod tajjeb naħseb li kapaċi tagħti l-frott. Ovvjament jidħol ukoll l-aspett fiżiku fil-logħba tal-futbol. Forsi f'dal-aħħar snin għamilna xi avvanzi fil-futbol Malti mill-aspett fiżiku għalkemm meta kkumparat ma' kampjonati barranin naħseb li għadna kemm xejn lura, anke peress li l-futbol Malti għadu mhux fuq livell professjonali bħalma huwa f'pajjiżi akbar minna, però sar progress biex inkun korrett. Hemm diversi fatturi, ovvjament kull coach għandu l-filosofija tiegħu, però l-iktar importanti mhux il-filosofija tattika li jkollu coach, imma ovvjament li jkun kapaċi juża l-aħjar sistema għal players li jkollu fl-iskwadra tiegħu. Jiena semmejt l-ewwel il-Gasperini, ħa nerġa' nsemmih biex nagħti eżempju biex kulħadd jifhimni. Meta Gasperini ġie mal-Inter u rrid jilgħab bil-back 3 u l-players tiegħu ma aċċettawhiex u tu ma kellux il-players adattati biex jilgħab dik is-sistema, spiċċa li wara 5 logħbiet tkeċċa. Ġifieri li coach jibqa' jinsisti fuq sistema jekk ma jkollux il-players adattati għaliha. U dik hija kapaċità li ovvjament coach ikun kapaċi jadatta skont il-players li għandu fl-iskwadra. Naħseb dik Paul jista' jgħid ħafna ħjar minni hija xi ħaġa fundamentali bejn suċċess u falliment ta' coach ma' klabb. Grazzi Roberto ta' dan l-intervent tiegħek. Melchior Mikallef qed jirrimarkalna l-tendenzi tal-biki. Ħanajdu hekk. Jien ħanajt tiegħi u ma trid noħorgħu minn il-panel fuqha. ċertu lob forsi tendenza seta kienet tikkaħjar. Kien hemm ċertu lob fejn l-atmosfera kienet tajba ħafna, kien hemm atmosfera mill-aqwa fl-stadiums tagħna. Forsi ċertu lob ikunu adattati iktar għal grounds milli għal ground A biex ma nsemmix ground milli għal ground B. Anki minħabba l-fatt ta' atmosfera, eccetera.
Biss ejja ngħidu li parzjalment naqbel ma' dan l-argument. Ħanħu naqraw minant il-panel ħanibda minn Bezzina darba għax ħallejn naqra kwiet fit-tieni parti tal-programm nisimgħu naqra iktar leħnu u mbagħad Paul u Luke Montebello jistgħu jgħidu tagħhom ukoll fuq dal-argument. Le, fimni il-komment li għadda dan l-ispettator li jara il-programm, fimni l-attendenza tal-biki hija xi ħaġa sfortunatament li ila l-aħħar snin dimet li ma jiġux ċertu timijiet, per eżempju, tieħu pjaċir tara bħal meta kien hemm id-decider li semma lu diġà bej fuori għal ħamrun tieħu pjaċir tmur il-ground tara n-nies hemmhekk tara ħafna il-ground b'atmosfera ikun hemm eluf ta' nies. Ifhimni, in ġenerali naħseb illi inti semmejt punt tajjeb ħafna illi ċertu lobiet ma jkunux adattati għal ċertu grounds u adattati għal ċertu timijiet li forsi kull logħba jtellaw medja ta' 100-150 persuna average every week. Jiena ma nemmix li kull logħba għandha tintlab f'ċertu grounds għax sempliċi fatt illi jekk daw timijiet bej wieħed u ieħor tellaw dal-ammont ta' nies f'ground kbir in-nies ħajntilfu. Forsi f'ground iżgħar tidher il-ground iktar mimli. Rigward kemm jattendu nies il-ground, ifhimni hemm diversi fatturi u x'ħolqot nidħol fihom, però jiena nemmen li there is room for improvement minn ħafna aspetti, ġifieri hekk naħseb. Nemmen faċilitajiet fil-ground pereżempju jistgħu jkunu aħjar, mhux ħajlek prezzijiet ta' biljetti għax nemmen li llum il-ġurnata dir għajna narawha nies jiktbuha, nies igergru, il-ground xorta ma jattendux, ġifieri nemmen illi l-attendenza ma nafx kemm kienet il-medja, jiena naf li pereżempju aħna n-naxxar presso poco dejjem l-istess 50 l-iktar mitru ikollna l-ground. Hija ħasra għall-futbol Malti, taf kif għax ikollok il-players u l-coaches jaħdmu mhux qed ngħidlek għall-klabb tagħna ġenerali ħasrax il-players u coaches jaħdmu bla waqfin. Imbagħad in-nies il-ground ma jattendux ovvjament, allura ma toħloqx dik l-atmosfera sabiħa tal-logħba tal-futbol bħal ma aħna mdorrijin naraw barra minn Malta, tifhem? Eżattament. Paul, Luke, il-kummenti tagħkom fuq l-argument ta' Sur Mikallef jekk jogħġobkom. Naħseb li Luke Bezzina għal is-sitwazzjoni eżatt kif inhi. Aħna ovvjament li forsi għandna ċertu esperjenza anke fil-futbol Malti niftakru fejn kienu kun hemm ħafna aktar attendenza. Hija ħasra u naħseb jiena ġbir biex għax inna ngħidu ħafna fuq din hija ħasra għaliex naħseb li anke b'aktar supporters fl-stadiums tagħna naħseb il-logħba tiġi ħafna aktar attrajenti, anke l-players ikunu ħafna iktar motivati. Jiġri naħseb illi waħda mis-sitwazzjonijiet li l-klabs ukoll qed jippruvaw jaħdmu flimkien fuqha hija kif se jippruvaw jattrattaw ħafna iktar l-attendenza. Jekk jirnexxina nagħmlu dan ħanajtek il-futbol Malti żgur li benefika. Paul, ħassek naqra domanda. Inti illi kont tilab ukoll ma' diversi clubs fi snin design meta l-attendenzi fil-ground kienu tajbin ħafna. Naħseb li wassal għandna ħansejħilha hekk in-nixfa jew it-twindil fil-numru tal-attendenzi. Hemm diversi fatturi, fil-fatt Luke Bezzina wkoll semma li hemm ħafna fatturi. Naħseb li anke qabel is-sitwazzjoni li kien hemm ħafna iktar belonging lejn it-tim tar-raħal tiegħek jew tal-belt tiegħek kienet tagħmel differenza għaliex in-nies kienu jħossuhom ħafna iktar li they belong għal dak it-tim u kull darba li jkun imissu l-logħob imorru jarawh. Però ovvjament
iktar madda żmien illum il-ġurnata wkoll ħafna iktar futbol anke internazzjonali li jkun fuq televiżjoni, hemm ħafna fatturi. Jiena naħseb li rridu naħdmu biex nġibu l-istadiums tagħna ħafna iktar attrajenti illi jerġgħu jresqu l-parti Taljan ngħidlek lura lill-istadiums. Luke Montebello, l-kummenti tiegħek fuq dan l-argument. Fem, kif qalu Coach Paul u Luke, eżatt, hemm ħafna fatturi għal da. Ovvjament issa qalu li l-format il-ġdid jaf forsi jkun aktar kompetittiv, qalu li allura hemm ċans li iktar ikun hemm spettaklu iktar nies, jalla jkun hekk u naraw. Mela, iżjed kummenti d-darba għalik, Pablo, Nerissa Valdes, grazzi tal-li rġajtlu t-tim ta' slima fej xaqlu jkun grati għalik dejjem u proset oħra minant Luke Spiteri, pero l-messaċ il-partitarji tijek senħallu naqra għall-aħħar. Mela, rawn minant il-Pelli d-darba, min fil-ferma ta' l-aktar tim li sorprendikom din is-sena, u min l-aktar li d-dizappuntakom mit-timijiet l-oħra li labqa kontrihom matul dan l-istaġun. Tista' tibda inti, Luke Montebello. Naħseb qegħdin it-tnejn magħna ġifieri kemm Slima u kemm Naxxar naħseb l-iktar tim li timijiet li sorprenduna Slima ovvjament. Kienu telajn mit-Challenge League li jagħmlu season konsistenti. Baqgħu jiġġieldu ġifieri magħna ovvjament mhux daqs il-Furjana però dejjem kienu hemmhekk konsistenti wkoll. Mhix faċli ġifieri li titla' mill-Challenge League u tispiċċa t-tielet post u tieħu trofi. Ovvjament in-Naxxar l-istess bil-budget kif qalu li kellhom u ovvjament spiċċaw top 6 hija ħaġa enormi ħafna. U delużjonijiet? Ovvjament bla dubju naħseb il-Belt u Club Glorious bħal Belt u minn dawk in-nies kollha. Ovvjament hija ħasra li jilagħbu fiċ-Challenge League għax ovvjament tim bħal Belt hija sabiħa li telgħab fiċ-Challenge League u jkun hemm atmosfera sabiħa. Tajjeb, Paul, is-sorpriżi mid-delużjonijiet eskludi Slima. Naqbel ma' Luke, ġifieri jekk inħarsu b'mod in ġenerali anke forsi kif ħsibna inti kif tara klabb bħal Naxxar illi jkun għadu tiela mid-Challenge League. Ovvjament ħadd ma basar li jista' jkollhom kampjonat tajjeb daqshekk, ġifieri naħseb li jekk kien hemm tim fil-pożittiv, għalkemm kien hemm timijiet oħra li kellhom il-pożittiv tagħhom. Però Naxxar naħseb team to mention, club to mention għaliex il-kampjonat illi kellhom kien wieħed sodisfaċenti. Min-naħa ta' delużjoni definitivament illi f'kampjonat bħal dan ma tistax ma semmejx id-delużjoni tal-Valletta. Huwa klabb storja kbira ħafna, għadda minn sitwazzjoni diffiċli ħafna u mar nexxilux salva. Ġifieri naħseb li kienet delużjoni kbira, però kif semmejt li anke il-klabb ta' Slima dak li għadda minnu 3 staġuni ilu, naħseb li l-istess jista' jingħad fuq il-Belt. Importanti ħafna li klabb bħal Belt jerġa' jsib postu fost l-ewlenin, imma dan l-istaġun ngħidlek naħseb li kien riżultat ta' staġuni oħrajn ukoll passati illi ovvjament waslithom għal delużjoni bħal dik. Tajjeb ħafna, Luke Bezzina. Naqbel ma qal Luke Montebello bħala klabb li sorprenda bla dubju Slima, mela ngħid proset il-coach ukoll għax taħt it-tmexxija tiegħu tim li jitla' miċ-Challenge League iżomm il-konsistenza li tkellimna fuqha matul dal-programm, konsistenza tarhom ġimgħa wara ġimgħa riżultati pożittivi, jiġi forsi xi riżultat negattiv jerġgħu jitpiljaw spiċċaw fit-tielet post, marru għall-Ewropa, rebħu trofi,
Tim li sorprenda fl-opinjoni tiegħi bla dubju huwa Sliema. Tim ieħor li sorprenda meta tikkumparah mas-sena l-oħra naħseb huwa l-Furjana. Meta tikkunsidra li l-Furjana s-sena l-oħra biċċew fis-seba' post. Kellhom xi tibdil in ġenerali minkejja li tilfu l-lig u anke trofi, naħseb illi jekk tikkumpara mas-sena l-oħra mhux kulħadd stenna li ħajkunu daqshekk sal-aħħar għal-lig u fimni l-istaġun sal-aħħar ġimgħatej kien għadu wisq elajv għalihom għax kemm il-lig u kemm it-trofi kienu setgħu jintrebħu minnhom. Ġifieri għalija l-Furjana u Sliema kienu l-iktar tnejn li sorprendew. Rigward delużjonijiet fimni naħseb illi kien hemm iktar minn tim wieħed li forsi kien ta' diżappunta kulħadd ikollu tragward tiegħu, kulħadd ikun jixtieq jgħid isma' aħna lantana nitlu fl-Ewropa jew li nirbu trofi jew li ma naqgħux, kien hemm iktar minn tim wieħed, mhux ħanoqgħod nidħol fihom, però naħseb kull min ma jilħaqx it-tragwardi tiegħu kellu daqsxejn ta' diżappunt. Jiena ħansemmi tim sorpriża li ma semmejtux u tim delużjoni li ma semmejtux. Marsa Xlok illi dawn ħadd ma basar illi kienu se jieħdu post fl-Ewropa din is-sena u tim delużjoni Brady semmilna l-Birkirkara fil-messaġġ jiena ħajkolli nsemmi tim ieħor Hibernians illi forsi dis-sena wara n-nuqqas ta' Ewropa stennejna naqra xi ħaġa iktar minnhom. X'taħsbu? Bera nibdew fuq is-sorpriża pożittiva Marsa Xlok. Paul, intom iġġielidtu magħhom. Ovvjament. Naqbel miegħek għalhekk semmejna fil-fatt għalhekk ħadlek kien hemm timijiet oħra, ovvjament kulħadd jara anke mill-lenti tiegħu, però Marsa Xlok kellhom staġun pożittiv ħafna anke meta tħares anke lura dan kien tim milli reġa' tela fil-Premier żewġ staġuni ilu, is-sena l-oħra ħadem fuq bażi dis-sena kien hemm qabża fil-kwalità, ġifieri investew ħafna anke fil-coaches, fil-coaching staff, fil-players. Naqbel miegħek li kien staġun pożittiv ħafna Marsa. Mela. Tajb ħafna mela nistgħu nkomplu wkoll. Argument ieħor li d-darba xtaqt inqajjem ma' Luke Montebello anke minħabba l-fatt li huwa plejer internazzjonali. Il-livell ta' plejers Maltin fil-kampjonat Premier ta' din is-sena. Kif rajtu? Taħseb li tjieb minn l-istaġun li għadda law? Nibdew bl-ewwel domanda. Ifhem, il-livell naħseb ola, eżempju aħna nieħu mit-tim tagħna il-Ħamrun jekk tara l-logħbiet tagħna, ġifieri qatt ma labna jew forsi kien hemm xi logħba jew tnejn badna b'xi injuries, qatt ma labna bil-barranin full hemm tmien jekk mhux se żballu x'hekk. Bit-tmien barranin, ġifieri dak sinjal tajjeb li jkollok iktar Maltin fil-pitch, ovvjament naħseb hemm ħafna timijiet ukoll li labu biktar Maltin milli suppost, ovvjament naħseb il-livell overall ogħla ħafna bħala livell Malti. Issa, dina wkoll ħaniftaħ naqra tieqa mal-kumplament tal-panel apparti miegħek Luke. Kif taħseb li dan jista' jgħin biex it-tim nazzjonali Malti sa fl-aħħar iġib ir-riżultati mixtieqa fil-UEFA Nations League ta' Settembru li ġej? L-ewwel ħasba tiegħek nkun mbagħad irid nieħu round mingħand il-panel ukoll fuqha. Naħseb tim nazzjonali daw l-aħħar snin għamilna qabża żgħir oħra, ovvjament fadal ħafna għax meta tikkomparana ma' nazzjonalijiet kbar oħra fadlinna, però l-importanti li nagħmlu dik il-qabża bil-mod u telgħin il-fuq, mhux nibqgħu moħħlin fejn konna. Ovvjament titħares dejjem lejn il-pożittiv u ovvjament nisperaw li nibqgħu sejrin hekk u nibqgħu nimpruvjaw u nħarsu lejn daw l-erba' logħbiet mentalità pożittiva u ovvjament għaliex il-pool group. Tajjeb ħafna, Paul.
Mir-rigward ta' players Maltin fil-kampjonat u tim nazzjonali, jiena naħseb li iktar ma jola l-livell tal-kampjonat, ovvjament iktar jista' jola l-livell tal-players Maltin, li fl-aħħar mill-aħħar mbagħad insibuhom ma' tim nazzjonali. Naħseb li rajna improvement tajjeb ħafna mill-players ta' tim nazzjonali. Forsi qabel sa 10 snin, 15 sena ilu konna naraw forsi players individwali li kienu jispikkaw. Illum ngħidlek il-kwalità marret across the board tal-players Maltin, ma kif għadlek iktar ma nippruvaw nollu il-livell tal-kampjonat Malti, plus li nieħdu ħsieb ukoll dawk il-players li qed jimmilitaw f'kampjonati barra mill-pajjiż, ovvjament il-livell tat-tim nazzjonali jista' jogħla. Looking forward illi nara naħseb li għandna players kapaċi, looking forward li nara tim nazzjonali issa fin-Nations League ukoll. Perswas illi aħna ħanippruvaw ħanajtek l-iskwadra tim nazzjonali se jippruvaw li dan il-livell nippruvaw nruħ fil-Nations League u nippruvaw nilħu t-targets li għandna fin-Nations League ukoll. Ħafna Luke Bezzina. L-inklużjoni ta' iktar players fil-kampjonat Malti, ġifieri li kollhom iktar game time u hekk, nemmen li tiftaħ l-għażla vasta l-coach tan-nazzjonal li forsi anke jsejjaħ xi ismijiet ġodda, kif qal Luke diġà għadna lura ħdejn nazzjonijiet oħra, nemmen li hemm lok fejn ikun hemm improvement, però kif qal Coach Paul, hopefully bl-inklużjoni li l-players iktar jilagħbu fil-kampjonat Malti u jogħla l-livell tal-kampjonat Malti, nemmen li jogħla l-livell tan-nazzjonal, u fimni wara kollox aħna kollha Maltin u rridu naraw li t-tim nazzjonali tagħna kemm jista' jkun jirbaħ lobiet u jikkompeti iktar il fuq u jalla nagħmlu l-qabża li jmiss ħalli nkomplu tal fuq. Tajb ħafna, mela għandna domanda oħra minn Max Kembri qabel ma nagħlqu l-programm tal-lejla, jekk taħsbux li wasal iż-żmien li minħabba nuqqas ta' tendenza jintużaw biss iċ-ċentenarju u l-Hibs Ground. Ma nafx min jixtieq wieġeb minnkom it-tlieta. Forsi inti Luke Bezzina. Ħanibdew bik. Jekk u feħda labu bil-lobit kollha ġifieri fiċ-ċentenarju fil-Hibs Ground. Kont dan skont Mark u suġġerixxa dawk iż-żewġ grounds mill-lider minn kieku se ntgħidu m'għaddej il-Premier kif ħad tilgħab bil-lobit kollha. Le fimni ma tistax tillimita li tilgħab f'xi grounds biss li ikun hemm kif qed l-ewwel jiena forsi ċertu timijiet li jkollhom attendenzi baxxi jilagħbu iktar frekwenti. Però ngħidu dritt li tilgħab fil-ground nazzjonali hija xi ħaġa sabiħa, Luke huwa player u xabba jilgħab fil-ground nazzjonali ġifieri jista' jgħid aħjar minni. Ngħid għalija l-plejers tagħna li telgħu miċ-challenge league is-sena l-oħra, iċ-ċans li tilgħab fil-ground nazzjonali fil-Premier. Tiġi tillimita ħejja ngħidu hekk forsi ħabba noqqas ta' tendenzi jien ma naqbilx magħha, ma naqbilx li għandna nilagħbu biss f'ġiex grounds, then again ħatoħloq problema ta' fixtures u ħafna ġen. Soluzzjonijiet jistgħu jinstabu għall tendenzi, però ma nemmix li dik hija soluzzjoni ġusta fl-opinjoni tiegħi. Tajjeb ħafna. Mela, biex nagħlqu nixtieq nitlobkom twasslu messaġġ is-segwaċi tagħna u partitari tal-klabs rispettivi tagħkom illi l-lejla inaqdu magħna biex jaraw dan il-programm. Nistgħu nibdew minnek Paul u mbagħad iż-żewġ lukijiet. Luke Montebello l-aħħar wieħed. Jiena grazzi anke tal-opportunità li għaliex nixtieq verament minn qalbi nirringrazzja lill-partitari kollha ta' Sliema. U rewni ħanajtek minn day one, jiġifieri minn sentejn ilu għalkemm forsi nerġa' nsemmi li it-tim kien ħajibda minn Challenge League, però rewni li
għalkemm forsi fl-istadium ma jkun hemm ammonti kbar, imma hawn ħafna segwaċi tal-klab ta' Sliema u l-partitarji urewni li kienu se jsegwu lil dan it-tim baqgħu sostnuh. Jiena għalija personali għalhekk għadlek xtaqt nirringrazzjahom ħafna tas-sosten tagħhom minn dejjem sibt is-support tagħhom. Kienu sentej importanti kif għadd, però issa ovvjament nixtieq nitlobhom li jibqgħu wara l-klabb ġejjin snin importanti għaliex issa ovvjament il-klabb ta' Sliema irid jgħaddi għal fażi oħra, però is-supporters u n-nies li kellna viċin it-tim tagħna kienu importanti ħafna. Ħafna Luk Bezzina. Lejna mela nixtieq nirringrazzja l-supporters tagħna tan-Naxxar li għalkemm ma jkunux bil-mijiet il-ground dejjem l-istess ammont ta' nies, konsistenza tal-staġun kollu, it-temp qatt ma ffettwahom, distanzi jekk il-Hibs ground qatt ma ffettwathom, ħinijiet dejjem kulħadd għamel mezz li jitla. L-aspettattivi ta' ngħidu l-previsti ta' ċertu nies kienu mod u forsi bdew jaqtaw qalbhom jitilgħu il-ground, però nerġa' ngħidlek dak l-ammont li dejjem kien hemm tul il-logħbiet kollha kważi, ngħidulhom grazzi minn qalbi, nitlobhom jibqgħu warajna, jiena wieħed minnhom ġifieri nkun magħhom ħafna, nitlobhom jibqgħu warajna għax mingħajrhom it-tragward li laħaq dan it-tim ma kienx jitlaħaq żgur. U hopefully is-sena d-dieħla jkollna season aħjar milli kellna, then again importanti ħafna li jibqgħu jagħtuna s-support tagħhom. Tajjeb ħafna. U nagħlqu bil-messaġġ mingħand top scorer tal-kampjonat BOV Premier u rappreżentant taċ-Champions ta' Malta Hamburg Spartans. Nirringrazzja ovvjament is-supporters tal-Ħamrun ta' season ovvjament li dejjem baqgħu magħna, malkemm forsi kellna xi naqgħa kultant riżultati mhux pożittivi kif xtaqna aħna baqgħu hemm dejjem numerużi ovvjament u narawhom xahar u nofs ieħor jekk Alla jrid għall-Ewropa u nisperaw li ntuhom il-ferħ kif dejjem nippruvaw nagħmlu. Ovvjament nawguraw sew lil Ħamrun, sew lil Sliema kif ukoll lil Florjana u Marsa Xlok illi javvanzaw kemm jistgħu forsi fl-aħħar dak l-objettiv illi kull min għandu l-futbol lokali għal qalbu li fl-aħħar naraw tim Malti fl-urna tas-36 fl-aħħar ta' Awwissu issir realtà. Mela grazzi lil Luke Paul, Luke Bezzina u Roberto tal-attendenza tagħhom illejla. Grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Nfakarkom ukoll li l-programm minn ftit oħra ħajkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tinsewx titħlu hemm tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi qegħdin noħorġu jew dal-istaġun tista' tgħid ħriġna ta' kuljum issa li wasalna fil-battuti finali tiegħu. Il-programm li jmiss ser ikun l-aħħar programm mis-sensiela il-ġimgħa tal-Kamra Sportiva ma' Lorjana Brinkat għada fis-7. Jien nerġa' nkun magħkom nhar il-Ħadd wara l-Grand Prix ta' Monaco fejn hemmhekk se nkun qed ngħaddi l-analisi tiegħi fuq l-iktar tellieqa prestiġjuża fil-kalendarju tal-Formula 1. Parentesi żgħira nisperaw illi Norris u Piastri iġibu riżultat pożittiv għat-tim tal-McLaren f'dik li hija wkoll it-tellieqa l-iktar li nkun qed nistenna minn sena l sena. Il-ġimgħa d-dieħla botta u risposta fl-istess ħin fit-8 ħajkun qed jitratta il-Premier League. Ser ikollna diversi YouTubers ta' din l-istess paġna magħna. Ser ikollna wkoll rappreżentant mill-Manchester City Supporters Club, ser ikollna diskussjoni interessanti fuq il-kampjonat Ingliż. Għaldaqstant botta u risposta bħallum ġimgħa fit-8. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Vela ma tfadal xejn ngħidilkom ħlief il-lejli tajjeb u ħudu ħsieb.
risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, El Catalan, Game Breaker u Your Beauty Essence.